Il-vuċijiet simpatiċi, il-melodiji, id-diskussjonijiet politiċi, l-aħbarijiet, ir-romanzi. Dan huwa One Radio, l-istazzjon li għal sena wara l-oħra kien ikkonfermat bħala l-favorit tal-Maltin u l-Awċin kollha. Mill-ewwel trasmissjonijiet tiegħu qatt ma ħares lura biex fil-11 ta' Diċembru 2015 iċċelebra l-25 sena anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Biex jimmarka l-mixja tal-istazzjon, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat inawgura studio ġdid mammar bl-aqwa teknoloġija fis-settur. Iċ-Chairman ta' One Productions Limited, Jason Mikallef, fisser kif l-investiment f'One Radio se jieħu l-istazzjon għal livelli bla preċedent ta' trasmissjoni eċċellenti. Ma waqafniex biss billi niċċelebraw imma qegħdin inħallu legat ta' studio kompletament ġdid u allura infrastrutturalment, mod tekniku ma wkoll anke b'mod li s-servizz ikun ferm aqwa, qegħdin niġġeddu permezz ta' u nagħtu lura studio kompletament ġdid li huwa fost l-aqwa jekk mhux l-aqwa fil-pajjiż u naħseb dan jagħmel lil One Radio is-sisin li kellu fl-aħħar 25 sena għandna futur sabiħ ukoll, naturalment mhux permezz ta' dan l-istudio l-ġdid ta' radju biss ma b'investimenti ieħor se jkun għaddej f'dawn l-istazzjonijiet fix-xhur li ġejjin. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm bosta protagonisti li bleħinhom sawru l-istorja ta' One Radio. Tkellimna ma' Louis Vella u Alfred Zammit li b'nostalġija fakru l-iżvilupp tal-istazzjon fl-aħħar 25 sena. Meta tiftakar kif konna naħdmu bis-singles, bit-tapes u llum il-ġurnata kif naħdmu bil-computers u dawn l-affarijiet tinduna kemm l-istazzjon għamel avvanz. Jekk tħares lejn l-istudio u jekk tħares lejn l-apparat tinduna f'daw is-snin kemm l-istazzjon impruvjajna. Twieled dan l-istazzjon biex jagħti servizz lill-poplu, jgħallem lill-poplu u jeduka lill-poplu. Hekk għadu bis-saħħa ta' ħafna nies li anke taw il-kontribut matul is-snin. Fil-fatt l-avveniment tal-lum qegħdin niddedikawh il-wieħed mill-inġiniera tagħna li llum m'għadux magħna u allura tajjeb niftakru f'dawk li taw il-kontribut f'dan l-istazzjon. Mill-kbar saż-żgħar u mid-dilettanti tal-isport sal-entużjasti tal-festi, One Radio dejjem ħaseb għal kulħadd b'xandiriet varjati u għall-uniku stazzjon Malti li jżomm kumpanija li semmija b'xandir dirett 24 siegħa kuljum 7 tim fil-ġimgħa. Bekk jekk mhux biex joffri l-atmosfera waqt ikla bejn il-ħbieb jew iżomm kumpanija lill-anzjani fis-solitudni, il-kap ta' One Radio Clint Bajada itenni li dan l-istazzjon dejjem jibqa' għażla naturali. Nemmnu li n-nies jażlu l-kwalità, jażlu programmi ta' diskussjoni, programmi ta' ħbarijiet u fuq kollox programmi ta' divertiment. Inħarsu l-qudiem biex inkomplu nkunu viċin in-nies u nkomplu waslu l-aħjar programmi f'dan il-pajjiż.